Nilqakom għal programm Mit-sena minn Fatima, programm li huwa mtella minni Fader Hayden fl-okkażjoni taċ-ċentinarju tad-diritt tal-Madonna ġewwa Fatima. F'dawn il-programmi qegħdin nitkellmu dwar il-messaġġ tal-Madonna f'dawn id-diritt u kif nistgħu ngħixuhom fil-ħajja tagħna llum. Fir-riflessjoni tagħna llum eżistijej fuq il-ġrajiet ta' Fatima, ser inkomplu nirriflettu dwar it-tieni dehra tal-Madonna ġewwa Fatima li seħħet fit-13 ta' Ġunju tal-1917. Ġa bdejna nitkellmu ftit fuq din it-tieni dehra, ħanaqra hekk il-parti mill-kidba ta' Suor Luċija fejn tirrakkonta hija stess id-deritt u nikkummenta. Il-parti fejn konna wasalna biex nikkommentaw it-tieni dehra tgħid hekk. Luċija tikteb: tlabta tfejja marit. Il-Madonna wieġbet: jekk jikkonverti ifiq din is-sena. Hekk hija interessanti jeżisti hekk dan id-dialogu żgħir hekk bejn Luċija u l-Madonna li hekk fil-mument l-ewwel ħaġa meta Luċija qiegħda flimkien ma' żewġ tfal l-oħra Franċisku u Ċaċinta fil-preżenza tal-Madonna, l-aħħar darba rajna l-ewwel mistoqsija kienet xi trid minni, u kommentajna ħafna dil ħaġa mhux ħan nirrepeti. It-tieni ħaġa f'dan il-mument ta' dialogu hija li jitolbu għal ħaddieħor. U dik hemm sabiħa. Huma żewġ affarijiet kemm jidhru sbieħu ċari f'din it-tieni dehra. Illi meta nkunu fil-preżenza tal-Alla fl-aħħar mill-aħħar eżisti il-Madonna Theotokos hija dik li ġġor lill-Alla ġewwa fiha. Laqa ma' Marija hija dejjem laqa ta' medjazzjoni mal-Alla l-imbierek permezz tagħha. Hekk l-ewwel ħaġa titla' f'qalbhom xi trid minni, tin ħaġa li tolba l-oħrajn. Irrutaw li ma jtolbu xi għalihom infushom. Hekk jitolbu tkun l-aħħar ħaġa. L-ewwel iridet Alla u mbagħad il-ġid tal-proxmu, ġifieri hekk naraw din iż-sbuħija meta aħna jkollna laqa vera ma' Alla, esperjenza ġenwina trascendentali, esperjenza ġenwina tad-divinità Tomna Marija l-Anġel Qaddisin, fil-qalb tagħna titwilet imħabba għal persuni oħra. Mhux infittxu lilna nfusna fl-esperjenzi ġenwini ta' Alla, imma fl-esperjenzi ġenwini ta' Alla nfittxu li ninataw lilna nfusna lil Alla u għall-oħrajn. Allura hekk naraw it-tfal li qed jitolbu il-fejqan għal persuna li mhijiex huma stess. U din hija tagħlim oħra li rridu nieħdu eżistijej minn dawn il-ġrajiet. Xi drabi faċilment aħna nduru madwar deritt tal-Madonna bħal mumma Fatima Lourdes u jduru madwar il-bżonnijiet tiegħi, madwar il-bżonnijiet tagħna biex naqlaq xi grazzja jiena. Kemm hu sabiħ li aħna jkollna fina dan is-sentiment illi aħna f'dawn il-postijiet Marjani immorru wkoll biex nitolbu għal ħaddieħor. Immorru wkoll biex ninterċedu għal ħaddieħor, għal bżonnijiet umani u l-bżonnijiet spiritwali taħutna l-bnedmin. Eżisti ħafna importanti wieħed mill-kriterji u l-kejl biex naraw jekk aħna qegħdin nikbru spiritwalment fil-mixja tagħna hija kemm il-ħajja tat-talb tagħna hija miftuħa l-oħrajn. Kemm fid-dialogu bejni u bejn Alla, kemm fit-talb tiegħi jiena nitkellem mal-mulej dwar persuni oħra, dwar il-bżonnijiet ta' persuni oħra. Din hija realtà li hija ħafna importanti, maħbubin tiegħi. Hawnhekk jitolbu għal-fejqan, iva eżistijaj. Nitolbu għal-fejqan għaliex Alla ifejjaq. Għaliex Alla kien ifejjaq, għaliex Alla għadu ifejjaq, għaliex Alla jibqa' ifejjaq. Il-kelma ta' Alla tagħmilha ħafna ċara li Alla huwa dak li jfejjaq il-mart tagħna, huwa dak li jeħlisna mid-dnub tagħna, huwa dak li jliberana mill-ħakma tax-xitan f'ħajjitna. Hekk allura huwa importanti li anke aħna nieħdu il-morda tagħna nitolbu iva anke bl-interċessjoni Tomna Marija għal fejqan tagħhom. Ċertament eżistijej aħna fil-Knisja għandna tradizzjoni sieħa twila, saħansitra għandna dokument tal-Papa Qaddis Giovanni Paolo II jismu Salvifici Doloris li jitkellem anke dwar il-valur ta' tbatija
speċjali f'paragrafu 19 dwar Pawlu t-tieni jgħid illi Ġesu mhux biss fdina bid-tbatija imma feda id-tbatija stess, ċe id-tbatija maquda ma' Ġesu għandha sens ieħor, għandha sens ta' mħabba, għandha sens ta' qotja, għandha sens ta' tpattija dnubiet, għandha sens ukoll li noffruha bħala talba l-konverżjoni tal-oħrajn, għandha sens ta' abbandun fir-rida tal-Alla. ċertament. Però dan ma jfissirx li aħna m'għandniex nitolbu għal-fejqan. Dan huwa parti mill-misteru tas-sofferenza u tal-fejqan fil-ħajja tagħna l-insara, fejn maqudin fid-tbatija ma' Ġesu u nfiqu huma żewġ faċċati tal-istess munita eżistijaj. Hekk jiena nħobb ngħid illi huwa anke l-Knisja f'dokumenti li kienet ħarġet dwar it-talba għall-fejqan illi għandna dejjem nitolbu għall-fejqan u raġuni hija sempliċi. Jekk aħna nieħdu l-mediċina, xi tfisser? Irridu nfiqu. Ħadd minna ma jgħid jien ħanoffri d-tbatija tiegħi maqut mal-mulej għall-konverżjoni tal-midinbin, għat-tpattija tad-dnubiet li huwa wieħed mill-messaġġ ċentrali ta' Fatima kif rajna fil-bidu ta' dawn id-deliet. Ħadd ma jgħid jiena noffri d-tbatija tiegħi l-marti b'dan il-mod u jgħid allura minħabba fek jien ma mmurx għand it-tabib, jien ma mmurx l-isptari, ma mmurx nieħu mediċini. Le, anke l-istess qaddisin li joffru tant u tant id-tbatijiet u l-mart tagħhom għall-konverżjoni tal-midinbin ukoll ħadu l-mediċini. Meta tuħu l-mediċina xi tfisser li trid tfieq. U allura jekk aħna nieħdu l-mediċini biex infuqu u hija ħaġa tajba, għax anke l-kelma tal-eżistijaj tħeġġiġna biex nirrispettaw it-tobba u nirringrazzaw l-Alla d-don tal-mediċina, għax il-mediċina ġejja meħxejjex tal-art li tagħna l-imbirek. Jekk aħna nieħdu l-mediċini eżistijaj, ifisser li rridu nfiqu. Allura anka waqt li naqdu d-tbatijiet tagħna ma' Ġesu, aħna mmorru l-isptar, mmorru l-operazzjoni. Ifisser l-fejqan. Mela ma niddejqux li anka ma il-mulej nitolbu il-fejqan. Inaħobb impoġġija b'dan il-mod. Għandna dejjem nitolbu għal-fejqan. U sakemm nirċievu l-fejqan, noffru d-tbatija tagħna maquda mas-salib ta' Kristu għall-konverżjoni tal-midinbin, batta mħabba b'sens ta' abbandun, bit-tpattija dnubiet tagħna tal-oħrajn, etc. U hawnhekk naraw it-tfal jitolbu lil Marija biex tinterċedi għal fejqan ta' persuna. Jiena ħeġġitkom ħafna jew fit-talba ta' Rużarju induru lejn il-Madonna u nitolbuha għal fejqan eżistijaj, għal fejqan spiritwali, għal fejqan emozjonali, għal fejqan anka fiżiku eżistijaj. Hekk il-santwari Marjani kemm jiġbdu tant morda, kemm grazzi tant inqalaw eżistijaj. Ovvjament il-fejqan fiżiku kull min ifiq imut. Għax il-fejqan fiżiku issa huwa sinjal tal-bidu tas-salt Natalla. Il-fejqan fiżiku totali tal-ġisem tagħna nirċivuh meta ġisimna jqum mill-mewt. Meta ġisimna ikun trasfigurat, ħafna drabi din aħna ninsew eżistijaj. Aħna rridu naraw ħajjitna fl-eternità kompletament. Imma għandna jkollna din il-qalb miftuħa, iva, induru lejn interċessjoni tal-Madonna anka għal-fejqan tagħna. Interessanti tweġiba ta' Marija x'inhi, jekk jikkonverti ifiq din is-sena. Interessanti jekk din it-tweġiba qasira però profonda għaliex hemm rabta bejn il-fejqan li persuna tista' tirċievi u il-konverżjoni tagħha. Forsi dina aħna ma tantx tidħol ħafna fil-moħħ tagħna, imma l-Madonna dak li qed tgħidilha l-Luċija. Illi jisma' il-fejqan spiritwali, il-konverżjoni, huwa il-bażi tal-fejqan fiżiku f'ċerti każijiet. Dina naraw eżisti anke fil-Vanġelu, meta pereżempju il-Ġesu iniżlulu dak ir-raġel mis-saqaf qudiemu fid-dar f'Kafarnum, u Ġesu l-ewwel li fejqu spiritwalment jaħfirlu dnubietu u bħala manifestazzjoni ta' dil-maħfra ta' dnubiet tal-fejqan spiritwali jirċievi anka il-fejqan fiżiku. Issa din iridu nifhmu eżistijaj li aħna persuni sħaħ. Illum
anka mill-aspett psikoloġiku jgħalmuna li ċerta mart huwa mart psikosomatiku ngħidulu, ġifieri jibda mill-psikoloġija tagħna u jimmanifesta ruħu fil-ġisem tagħna. Nagħti ftit eżempju. Inti jista' jkollok barxa fl-istonku, vera. Ma din il-barxa fl-istonku tista' tkun ikkawżata anka mill-inkwiet tiegħek stess. Allura l-problema hija mill-aspett psikoloġiku li timmanifesta fil-ġisem tiegħek. L-psikoloġiku somatiku ġejja mill-kelma ġisem bil-Grik. Allura hemm din ir-rabta bejn ir-ruħ tagħna, l-ispirtu tagħna u l-ġisem tagħna. Alla li irtifejjaqna b'mod sħiħ dan hu l-punt sabiħ. Irtifejjaqna mhux biss fiżikament jew biss spiritwalment, li tilfejqan sħiħ u totali tagħna li jibda minn din id-dinja u jsib il-milja tiegħu meta Ġesu jerġa' jiġi eżisti fil-parussija. Hawnhekk huwa importanti li aħna nilqgħu dan il-messaġġ biex ngħiduk messaġġ privat għal talba partikolari li qed tagħmel Luċija u għal każ partikolari. Ġifieri ma nistgħux naqbdu dan il-messaġġ tal-Madonna f'din id-dera u naqbdu ninterpretawh għal kulħadd, ġifieri jekk xi ħadd ma fiex, allura dan qiegħed f'xi strat ta' dnub għandu bżonn jikkonverti. Le. Ma nistgħux nagħmlu dil-ġeneralizzazzjoni. Dan huwa messaġġ għal każ partikolari li Luċija titlob għalih. Però it-tweġiba li hemm l-erf tal-Ispirtu Santu, Omna Marija memlija bl-Ispirtu, il-messaġġi tagħha rid ikun hemm l-erf ta' Alla fihom kellha jkunu ħaġa umana. Tajjeb li aħna nilqgħu dil ħaġa u nirriflettu ftit fuq il-mixja tagħna kif tarawek id-deritt ta' Fatima fihom dawn id-dettalji sbieħ illi qatmu biżejjed timraħ u tiftaħ bihom eżisti. U llum nilqgħu dan il-messaġġ partikolari illi Omna Marija iva trid titlob għalina l-fejqan li aħna meta nitolbu nduru għall-interċessjoni tal-Madonna niftħu qalbna għall-oħrajn, għal min itibati, għal persuni morda u nifhmu li l-fejqan li Alla jrid jagħtina anke bl-interċessjoni ta' Omna Marija, ma speċjali bit-talba tar-Rusarju, huwa fejqan sħiħ. Ma nistgħux aħna nfittxu l-fejqan fiżiku u naqtaw il-barra l-fejqan spiritwali. Lanqas manna mmorru l-estrem ieħor li l-importanti l-fejqan spiritwali u naqtaw il-barra il-fejqan fiżiku. Kif diġà qed aħna nistgħu nitolbu nikkonvertu eċetera, ma l-kol kemm aħna mmorru għand it-tabib għall-mediċini eżistieli ħaġa tajba. Hekk illum nilqgħu din il-preżenza materna ta' Marija li tija omna anka fil-momenti ta' mart u ta' tbatija tagħna. U nilqgħu l-attitudni ta' Luċija u ta' dawn it-tliet rajja illi fil-preżenza ta' Marija qalbhom iwessawha għall-oħrajn, għall-bżonnijiet tal-oħrajn. Waqt li nirringrazzjakom tal-li segwejtu dan il-programm mit-sena minn Fatima, ejjew nagħlqu flimkien dan il-mument li kellna b'talba li hija marbuta mad-deritt ta' Fatima, talba li tpoġġi lil Ġesu fiċ-ċentru ta' kollox. Nitolbu flimkien. Trinità Qaddisa nadurawk. Alla tagħna inħobbuk fis-sagrament imqaddes. Il-mulej jagħtikom islem.